Għal-bosta il-ktieb huwa l-ikbar ħabib tal-bniedem. Għal-uħud ħin ta' mistrieħ, talim jew għal-kisba ta' xi informazzjoni. Iżda u x'inhu l-każ il-kotba għadhom il-għażla ta' ħafna. Dan kien evidenti mill-attendenza għall-Festival Nazzjonali tal-Ktieb fejn ħafna qed jaħtfu l-okkażjoni biex jixtru xi ktieb ġdid għalihom jew għal uliedhom. Għall-edukazzjoni tat-tfal nixtru xi kotba dejjem niġu kull sena. Biex niltaqa' mal-awturi u pez li jkun hawn l-offerti u hekk ngħid nebda neħlef tal-miliet minn qabel. Because the kids love to read, it's something we always encourage. So we always come every year to give them a good stock of books to read. Taħt saqaf wieħed mal-40 esibitur għandhom għal-beħ kotba bi stili differenti, minn daw komiċi sa kotba bi stejjer tal-biża', storiċi, biografiji u kotba tfal. Hawn in-nies għandha l-opportunità tiltaqa' mal-kittieba favoriti tagħha u tara l-aħħar pubblikazzjonijiet tagħhom. Bħal-kittib Michael Cini li kiteb il-ktieb Skjava fil-Ktajjen tal-Imħabba, ktieb li tnieda ftit tal-ġimgħat ilu. Din hija storja ta' imħabba li hija mħawra bil-fsiet, bil-blozza, bil-rispett. Ta' din il-koppja li tkun għadha kif tiżżewweġ, però mbagħad malli jaqbdu r-rutina ta' kuljum qed nitħattu fuq meta jidħlu għax-xogħol u mbagħad jkollhom id-dmirijiet tad-dar u jaqbdu r-rutina. Mbagħad jibdew deħlin elementi negattivi oħrajn bħal meta ngħidu ġifieri l-għejra, it-tentazzjonijiet. Il-Festival Nazzjonali tal-Ktieb jiġi fit-tmiem nhar il-Ħadd fid-9:30 ta' filgħaxija.